Għal ħafna l-lukanda ġerma llum hija s-sit tal-kontroversja politika u ambjentali. Iżda qalb it-telqa u l-abbandun, grupp ta' żgħażagħ raw il-post ideali fejn jesprimu t-talenti tagħhom. Justin Bonici li l-professjoni tiegħu hija tpinċija tat-tatus illi dejjem iżjed qed issir popolari għad tal-aħħar jiem tal-2017 ipinġi wieħed mill-ħitan ta' din il-lukanda abbandunata bil-karattru ta' Gandalf minn The Lord of the Rings. U nemmen li għandna bżonn iktar għaffedek għax għandna ħafna talent Malti ma' moħbi. Jisu kulħadd imbeżza. Ma titprova, ovvjament, tara li mhuwiex post, ovvjament ikun kulturali, ħares ċisuri, ma naqbilx li tmissmija għax ma tistax tagħmel arti fuq arti, għax inti qed tisraq arti biex tagħmel arti tiegħek. Iżda l-professjoni u t-talenti ta' artisti tal-graffiti bħal Justin sfortunatament jam tapna wkoll minn oħrajn li minflok fl-arti jinfexxew fil-vandalizmu, kliem ħażin u t-taħżiż. Sfortunatament ġieli neħlu ħażin jeħel ma tajjeb, imma hemm id-differenza u taraħħa ġifieri bajnik. Min jużaħ vandalu, min jużaħ biex jesprimi l-arti, għandna nsibuh ċans tajjeb biex niżvogaw ukoll. Segwit mill-alliem li fl-iskola tal-Verdala kien jgħallmu l-arti, Justin jiddeskrivi t-pinġija tal-graffiti bħala l-passatemp favorit tiegħu dak li jżomm lilu lil sħabu bot mill-vizzin. Jiena preferi nintafalek ġemek minn għodlok ġol clubs u m'għandi xejn kontra clubs imma hija żvok differenti. U sakemm il-futur tal-lukanda ġerma jiġi deċiż, il-ħitan ta' din il-lukanda se jibqgħu jservu ta' xempju tat-talent, ħafna drabi moħbi u maħnuq minn nuqqas ta' opportunitajiet ta' tant artisti lokali.